Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Marija Dugal. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-ikla li l-mulej ħejja għalina. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intħejjejt il-ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna il-ħlewwa ta' imħabtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu il-ġid li wetna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid il-mulej: jien inqaddes ismi l-kbir imkazbar minnkom fost il-ġnus li f'nofshom kazbartuh u l-ġnus ikunu jafu li jiena l-mulej meta nuri qdusiti fikom quddiem għajnejhom. Oraklu ta' Sidi l-mulej. Neħodkom minn fost il-ġnus u niġma'kom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom f'artkom u nrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom, mill-idoli kollha tagħkom insaffikom u nagħtikom qalb ġdida u ruħ ġdida inqiegħed ġo fikom u nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam floka. U nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom u tagħmru fl-art li tajt il-missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jiena nkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Inrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Irrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Irrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Rod li lejna tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni lil-midinbin nagħllem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Irrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Lilek ma joġbukx is-sakrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sakrifiċċju tiegħi u Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix u Alla. Irrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Illum la twebsux qalbkom iżda isimgħu leħen il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' qabad ikellem lill-kbarat tal-qassisin u l-Fariżej bil-parabboli u qalilhom: Is-saltna ta' smewwiet tixbaħ lil wieħed sultan li jagħmel festa għat-tieġ ta' ibnu. U bagħat għall-mistednin mal-qaddejja tiegħu biex jiġu għall-festa. Imma dawk ma rridux. U reġa' bagħat qaddejja oħra u qalilhom: Ejdu lill-mistednin, ara il-mejda tiegħi lesta,
il-barrin u l-oġġiela imsemna diġà maqtula u kollox lest, ejjew għall-festa. Iżda dawk ma tawx każ min mar il-għalqa, min għan-negozju tiegħu, u l-bqija qabdu lill-qaddejja tas-sultan, żebilħuhom u qatluhom. Is-sultan inkolla ħafna u bagħat lis-soldati tiegħu u qeret lil dawk il-qattiela u ħarqilhom il-belt tagħhom. Imbagħad qal lill-qaddejja tiegħu: il-festa imħejjija, imma lil dawk ma kienitx ta' min jistedinhom għalija. Mela morru f'salib it-toroq u sejħu għall-festa lil kull min issibu. Dawk il-qaddejja ħarġu fit-triqat u ġabru lil kull min sabu ħżina u tajba u s-sala imtliet bin-nies għall-mejda. Mela jidħol is-sultan ħalli jara min kien hemm fuq il-mejda u hemmhekk lemaħ wieħed li ma kienx liebes għall-festa tat-tieġ u qallu: ħabib, dan kif dħalt hawn int u m'intix liebes għall-festa? Dak dbikkem. Imbagħad is-sultan qal lil dawk li kienu qegħdin iservu: orbturu li ġrejħ u idejh u għadbuh il-barra fid-dlam. Hemm ikun hemm il-biki u t-tagħżiż ta' snien. Għax ħafna huma l-imsejħin, imma ftit huma l-magħżulin. Il-kelma tal-mulej. F'dan il-qari kellna invit u jeħtieġ li nilqgħuh għaliex huwa invit li jimlina bil-ferħ. Illum la twebsux qalbkom iżda simgħu leħen il-mulej. Mhux għada, mhux il-ġimgħa d-dieħla, mhux il-ħadd li ġej, jew imbagħad nara, illum. Għax illum il-mulej qiegħed jagħtik dik il-kelma li terfek. Tafu għaliex? Għax il-mulej irid jarana kuntenti, irid jarana ferħanin. Il-Vanġelu tal-lum, din il-parabola li huwa jgħid Ġesu, mija xejn għajr eżempju ġbija tal-ħajja tagħna. Tantu hekk għandna 3 punti sbieħ. L-ewwel qabel kollox huwa il-mulej li jħejji kollox għalina. Inti id-dar min iħejjilek la għalik? Mhux il-ġenituri tiegħek, mhux ommok, mhux missierek bix-xogħol tagħhom. U x'jagħmlu? Ta' kuljum iħejju l-ikla biex aħna ngħixu. Hawnhekk għandna l-ewwel waħda minha, huwa il-mulej li jħejji għalija dak kollu li jiena neħtieġ biex ngħix għal ħajti. U ħejjieha għalina mhux fikla normali, imma f'ambjent ta' festa. Għax il-mulej irrid jagħtina il-ferħ tiegħu u l-ferħ tiegħu lilna jagħmilna ferħanin. It-tielet u l-aħħar punt. L-għażla però qiegħda f'idejna. Il-mulej iħejji l-ikla għal kulħadd u din l-ikla eżies mija xejn għajr l-Ewkaristija. Partikolarment l-Ewkaristija ta' nhar ta' Ħadd. Infatti jekk noqogħdu attenti f'kull Ewkaristija, is-saċerdot meta jerfa' lil Ġesu ostja, ħobs tal-ikel ikkonsagrat, jgħidilna ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-mulej. Jien inkun ħieni meta jien dik l-istedina tal-mulej nilqaħħa bil-qalb. Fil-parabola hawnhekk Ġesu qalilna
li kien hemm ħafna ma tawx każ min mar l-għalqa, min għan-negozju u l-bqija qabdu saħansitra iżebilħu lil dawk li marru jistidnuhom. Din tiġri eżies fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kemm drabi insibu skużi biex ma nieħdux sem għall-ikla li l-mulej jħejjilna. Il-mulej jistidinna għaliex aħna l-ħbib tiegħu mistiedna għall-ikla tiegħu. Nitolbu għalhekk biex aħna inwieġbu b'ġenerożità għas-sejħat tiegħu. Nitolbu għall-Knisja sabiex toffri lill-bnedmin kollha il-possibilità li jarfu u jħobbu lil Alla. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna sabiex ma jibżgħux jilqgħu l-istedina għall-ikla tal-mulej kif ukoll jaċċettaw is-sejħat li l-mulej jagħmlilhom. Nitolbu għalina l-koll il-mistiedna u li jilqajna l-invit tal-mulej għal din l-ikla biex inkunu preparati u nkunu li jibsa tassew il-libsa tal-festa. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej biex tbierek il-familji tagħna, lill-emigranti tagħna. Għati fuq kollox l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil daw kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamissier it-talbiet li qegħdin nagħmlulek qabel ma nersqu bil-fidi għal-mejda imqazza u għamel li jitqarbina li se nagħmlu bil-ġisem ta' Kristu ibnek tnissel fina ħajja ġdida. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek,
Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fert il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati jarina u la ddaħħalniex fit-tiġrij iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Rinna
nitolbu. Mulej, bis-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu flimkien it-tlet Avamarijiet li jomna Marija talbitna ngħidu f'ġieħi 3 ijiem li l-ġisem tagħha dam fil-qabar. Ejjew hekk illum niftakru fl-emigranti tagħna u fil-morda tagħna, partikolarment dawk li kellhom bżonn iħallu l-pajjiżna biex jieħdu l-kura tagħhom. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbini, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbini, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbini, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna